Jien ta' pajjiżna min-naħa tal-Partit Laburista u jien Nażel Malta min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. Iż-żewġ qajtiet li se jiddominaw f'din l-elezzjoni ġenerali. 48 siegħa wara li tħabbret l-elezzjoni ġenerali ġejna il-Belt Valletta niskopru kif qed jaslu l-idejat tal-partiti politiċi u donnu illi l-poplu diġà qed jieħu idea ta' xi jfissru l-għajtiet taż-żewġ partiti politiċi. Issemmi li proposta tal-Partit Laburista u oħra tal-Partit Nazzjonalista? Il-Partit Laburista qed isemma ħafna sajsir. U Nazzjonalista li fedew u dak mhux qed jgħid. Issemmi li proposta tal-Partit Laburista u oħra tal-Partit Nazzjonalista? Ma nafx tam. Ma nafx. Smajt xi propostek, jien naf. Li ħajamel iktar toroq u l-Gvern Laburista. U l-oħra tieqret kontra l-korruzzjoni. Bera, semma 5 l-Prim Ministru. Waħda minnhom li se jieħdu tip ta' bonus. L-oħra tal-PhD hemm 5. Issa nistennew iżjed. Tal-Partit Nazzjonalista semmi li proposta? Ma nafx, jekk ħarġet proposti għalissa. Il-Partit Laburista għamel ħafna proposti. Il-Partit Nazzjonalista xejn. Daħħajat il-festi. Li se jerġa' jżid il-pensjonijiet. Kollox xogħol li hemm bżonn li sir. Proposta mant il-Partit Nazzjonalista sma'. Xejn, kif tisma'? Dak xi proposta minn tagħha. Kien hemm imma, kien hemm, inti smajt xi ħaġa, xi ma smajt xejn. Issa kien tismajt motu jiena ma. Dan għajt se jagħmel u li huwa twet u li ħorxejn. Li se jżid il-pensjonijiet. U tal-Partit Nazzjonalista semmi li Ma smajtix. xejn. Ma smajtix. Laqqas xi proposta minn naħa tagħhom li oġbitek. Jekk ma smajtix ma nistax nirrispondik. Smajt ċara għalt li tifla fuq it-toro u fuq il-minimum wage. Naħseb dak minnaħa tal-Partit Laburista. U minnaħa tal-Partit Nazzjonalista aktar trasparenza, żgur, li inqas korruzzjoni. Ifimni, mhux affarijiet li personali ngħid il-vot tiegħi ħanibbażah fuq x'hemm tajjeb għalija bħala ħaddiema x'eventwalment ħarġa mmur fid-dinja tax-xogħol u x'hemm għat-tfal tiegħi, nu. Issemmi li xi proposta tal-Partit Laburista u oħra tal-Partit Nazzjonalista? Issa l-qattni ma tantxin interessata fija dispjaċini għalli. Smajt xi proposta minn tal-Partit Nazzjonalista? Li jekk inti taf xi ħaġa jgħidli ħalli ikun hemm ir-rapport. Dik li naf biex. Tal-Partit Laburista smajt? Tal-Partit Laburista? Partit Laburista għalija sinċir għax li qal wettqu. Issemmi li proposta li smajt mill-Partit Laburista u oħra minn tal-Partit Nazzjonalista? Ma tantx aħna interessati. Partit Laburista smajna li ħajirranġa fuq il-5 punti li semma l-bieraħ. U li jekk jarġgħu jituh il-fiduċja ħajwet dak il-5 punti li jagħmel il-bieraħ. Plus di waħda minnhom tal-pajonieri u li smajna minnaħa l-oħra. Panama, sebaħ u dala. U donnu illi l-pubbliku diġà qed jinnota id-differenza għaliex kif ħafna għalunna hemm ġejjieni għalihom u għal uliedhom. Ġejjieni illi ma jinbenix fuq il-mibeda ta' mexxej lejn ieħor, iżda fuq idejat illi jagħmlu ekonomija b'saħħitha u ġid li jitqassam għal kulħadd. Ġid illi kien innotat minn bosta. ħaddiema hux li ħajja jittaxxa dik tajba hux. Il-Nazzjonalisti mhux dejjem l-istess, Joseph Muscat. Naqqis fit-taxxi, il-vaganzi li kienu tieħdulna, u kollox li semma kollox tajjeb. Tal-Partit Nazzjonalista semmili? Xejn, ma semma xejn, li biex jitlaq Joseph. Dan hawn il-pensjonijiet u ħajjagħmel it-toroq ilhom 50 sena. Studja sa jġibu fuq qudiem ukoll. Għajin għandu tifla jekk, ġifiri anka biex tixtri dar, għattattini dar ġifiri. 10% li ħajamel u tal-daw, tal-djal, tal-żazax. Hemm dik l-inizjattiva li se jagħti dawk il-flus 600 u minn se jieħu 300 li lesti t-toroq 7 snin u li l-taxxa fuq il-part-time flok bil-15% tkun bit-10%.